Jumejn biss il-bota l-konfront ta' nhar il-ħamis li ġej fi Skopje il-Maċedonja kif Malta tiddebutta fi grupp C tal-kwalifikazzjoni għall-Euro 2024 kontra it-tim nazzjonali mixlok ta' l-Ewropa il-Maċedonja ta' fuq. Il-kontingent Malti immexxi mill-coach Taljan Michele Marcolini tela illum lejn Skopje titjira diretta minn Malta fl-4 ta' wara nofsinhar. Fuq l-istess charter flight flimkien mat tim kollu ta' Malta u delegazzjoni ta' l-MFA mexxija minn Bjorn Vassallo kien hemm preżenti il-medja lokali fosthom Nets Television permezz tal-ġurnalist Rowan Camilleri u l-cameraman Noel Zamit. Ninsabu fi Skopje, il-Maċedonja, fejn għal dawn it-3 ijiem li ġejjin se nkunu qegħdin insegwu it-tim nazzjonali Malti, il-preparamenti tat-tim nazzjonali Malti, preparamenti li se jwasslu għal partita ta' nhar il-ħamis l-ewwel waħda minn grupp C ta' kwalifikazzjoni kontra l-Maċedonja ta' fuq. Michele Marcolini għajjat 24 plejer li se jkunu qegħdin jilagħbu żewġ logħbiet, waħda nhar il-ħamis propju hawnhekk fi Skopje kontra l-Maċedonja u l-oħra nhar il-ħadd li ġejja waħda l-iktar partiti mistennija kontra l-Italja. Għada l-erba lejliet il-partita Malta mistennija jkollha l-aħħar sessjoni taħriġ qabel il-partita ta' nhar il-ħamis li ġej, kif ukoll jinżammu il-konferenzi stampa ta' qabel il-partita ta' żewġ timijiet rispettivi il-Maċedonja ta' fuq u Malta. Rowan Camilleri għal Net Sports minn ġewwa Skopje, il-Maċedonja.